Minkejja l-pompa tal-gvern li hemm 75 sodda fl-ITU u 25 sodda fl-isptar ta' Għawdex m'hemmx biżżejjed infermiera mħarġa u disponibbli għal numru daqshekk kbir ta' sodod. Din kienet id-dikjarazzjoni qibsa tal-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN li tinsab imħassba biż-żieda ta' każijiet ta' COVID-19 li qed joħorġu ta' kuljum. Żieda bħal din żgur se jkollha impatt negattiv fuq l-isptarijiet kollha u l-istituzzjonijiet tal-anzjani għad-detriment tal-pazjenti u l-istaff. L-MUMN saħħu li mhuwiex biss in-numru ta' sodod fl-ITU li huwa importanti, iżda li kull sodda jkollha infermiera speċjalizzati biex jimmaniġġjaw ventilators u kura intensiva. L-MUMN talbet laqa ma' tmexxija tal-isptar Mater Dei dwar din il-kwistjoni serja peress li fl-aħħar mill-aħħar l-infermiera se jsofru bil-pazjent iħallas il-prezz aħħari u ma saħħu li l-pressjoni fuq il-forza tax-xogħol eżistenti tal-infermiera speċjalment fl-ITU diġà qed tħalli l-effett tagħha. Il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel appellata għall-infurzar għal ħasil tal-idejn, id-distanza soċjali u l-ilbies tal-maskri fejn qalet li huma speċjalment importanti. Fl-istess ħin l-MUMN qed tistenna li l-Gvern jikkunsidra miżuri oħra li qed isegwu pajjiżi oħra Ewropej. Eventwalment numri daqshekk kbar ta' każijiet tal-COVID-19 se jkunu katastrofiċi kemm fis-settur tas-saħħa kif ukoll fl-ekonomija.